قبلهم على اليد. Merħba sinjuri, dan huwa shooter u llum programm speċjali li x'ħan nitkellmu fuq il-ħamalli. Issa jiena bdejt ir-riċerka tiegħi u provajt insib ħamallu bl-Ingliż xejdulu. Xejdulu? Ma nafx, taf temmel qas għandhom kalma li Assisti, imma jiena ma nafx għalfej ħanqogħdu ninħlew. Ma żomma għanilek għax ix tinħela. Għax jekk inti ħamallu ma tafx x'inhi, ma tafx x'inhi d-deskrizzjoni sewwa, allora kif ħankunu narfuh, kif ħanaslu għalih il-ħamallu? Għalfej taħlil ħin. Xiex? Qed toqgħod titkellem inti, bet inti m'intix espert. Meta bħala dan użan għandna bniedem espert bid-dottorat fil-ħamallaġi, sinjuri għalikom il-Fazi! Tiju Fazi! Xanna, kif int? Xanna, Fazi, kif inti? Alright, jena għamnejjek isni għadni naqarijiet. Mala bħal Ejja, pastas! Allora, Fas, ċittini, xtajdli, xġejt tagħmel Fas? Pastas intoqtaj. Jem mhux pastas, jien ħamallu! Ejwa bil-ħaq. Ħamallu oriġinali Fas. Tellaħuli. Ara kemm għandi gitri war ismi, Vera, għandek ismi. Isma' l-kurzita allura ħamallu x'ikun eżatt? Jien għandi dottorat fil-ħamallu, anka it-tesi għamilt, Teżi dak. Da kollu affarijiet li jgħidulek x'inti ħamallu, Tini eżempju. X'inhi għalik il-ħamallaġ, eżempju? Kif titkellem il-lingwaġġ il-klim ħażin id-da kollu lista speċifika ta' da differenti li inti tista' żżid. Naraw, jisum temmen illi il-vokabularju ta' vokabularju. Ziet waħda anka fuqek ta' Sander. Isek Rassander. Thank you. Xi tfisser eżatt? Isek Rass. Aqta minn hemm, aqta. Għala waqqaftu jaħasra, kien ħajja jidna propju għalfej ħamallu jagħmlu ħamallu. Ma għanejlek x'inhi. Jiena inħossni fid-dovjer tajjeb illi mmur hemmhekk fil-Mekka fejn nies semmew li hemm il-ħamalli, il-ħamrun, għax hekk qalu fuq programm partikolari, u nara n-nies jekk iħossuhomx. Fis-serjetà jien bil-ħamrun. Ħossu ħamallu? La. Jien ninsab il-ħamru, dej għandi lil Joseph Hamrunis. Hamrunis, kemm ġedni tajba, ma nisma' di. Jiena batun il-ħamrun, għax qalu il-ħamrun ħassib il-ħamalli. Inti x'taħseb fuq għadi? Għawelba b'qalbi. U intom ankom ħamalli, guarda manġa. Ma tantx għandna ħamalli tal-eħi. Intom ħamalli tal-Marsa. Inti mhux ħamalla. Le għannix. Le? Jien propja dingli, to be honest. Pero jien ili nuqotaw 55 sena. Sewa? U jekk in-nies kollha jgħidulhom huma ħamalli, wieħed ma. U kif tarfa xi ħadd jew tarfu xi ħadd li jkun ħamalli? Jibda jgħid fit-triq jitkellem ħażin. Jgħid iċċuċati. Jgħid mela ħamalli, Fis-sakra mexħut mal-art. Kun libes isu perf. Ikun femni li sewwa perf, jena għandi 50 sewwa kif ikun? Tight skinny jeans, trapstar jacket. Sorry, le checking if you're a perf, Alex, kompli. Trapstar jacket. Għazin, għawel, bħadħu l-politika, mux t-poċ il-festa. Sewwa. Mux t-poċ. Ġifieri jekk iddaħħal il-politika meta mhux suppost, għamallu. U jgħidu, l-ħamalli għandhom it-tendenza li jgħidu biex jitkellmu. Anka tiegħi kolli mun niċċekkja fuq. Iwa bis-serjetà programm waħdi ħammallin illum. Rġajt qiegħed il-ħamrun darba għandi aġġeġġ li bih inkejlu is-sound li hu dieħel. Le, all right. Għax jek tajat ħafna tiġi ħamallu. Le, Mintom ma kontux qed tajtu. Għax jimmarkali kieku. Inti għadek kif għajjat ftit iż-żejjed u jek tajjat tista' tiġi konsidrata bħala ħamalla.
Le, skuża, qatt ma kont ħamalla, laqas ħankun. Int m'intix ħamalla. Le. Li għax kieku jimmarkali. ċitinni ngħidlek. Maħna, taqbiż lill-livelli għat, għax meta tajjat ħafna tista' taqa' fil-ħamallaġni. Minni leħni joħxol ħija. Ħamronisi ħija. Zom waħda, x'ġib daqqa waħda kissru li kol. Għanna tal-ħamrun, għanna ħamalli ju. Jista' jkun bniedem ma jafx imur man-nies. Ma jafx imur ma' nies eżin imur. Klim kif jitħaddet, klim bla d-doċ. Da, għal kol ħaġa ta' xej, ħaqek jew ħaqek biex jitħaddet. Da fil-vojt, nej. Eżatt, fil-vojt. U anke ikollok ħafna dreb, jgħidu li tkun ħamallu wkoll. Anke jitkellem bit-chewing gum waqt li qed titkellem mek jgħidu dak huwa ħamallu. Issa għandna l-Maltin konna dejjem fuq quddiem biex inkunu inklusivi f'dak kollu fil-razza, fil-LGBTIQ, eċetera, eċetera. Allura mhux ħankunu inklusivi fuq minnu ħamallu, ejja. Grazzi dan. Għala. Naħseb illi ħanoħroġ. Li gej. Jex gej li ħamallu ejja. Ċaw għalikom ta' għada.